Id-deputat mexxej Tony Abela għalli l-attivitajiet tal-Partit Laburista li jfakru 33 anniversarju ta' Jum il-Ħelsien ser isiru ġimgħa qabel minħabba l-Festa tad-Duluri. L-attività prinċipali ser issir il-ġimgħa 23 ta' Marzu fis-6:30 ta' filgħaxija quddiem il-mafkar ta' Jum il-Ħelsien il-Birku. L-attività li ser tkun miftuħa l-pubbliku ġenerali ser tilħaq il-qofol tagħha bid-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni u mexxej Laburista Joseph Muscat. Wara d-diskors, il-mexxej Laburista jixel l-urna tal-Ħelsien f'riġlejn il-mafkar. Imbagħad jitqedu l-fjuri f'riġlejn il-mafkar tal-Ħelsien fġieħ lil pajjiżna. L-għada il-ħadd 25 ta' Marzu ser tiġi organizzata l-maratona ta' ġbir ta' fondi fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Id-deputat mexxej Tony Abela appella lil Maltin u Lawċin kollha sabiex għal darb'oħra jgħinu lill-Partit Laburista. Aħna inħeġġu n-nies biex jattendu, nistieq infjem lin-nies li partit bħal dan li tant għandu riżorsi u investimenti x'jagħmel, il-ħajja finanzjarja tiegħu tiddependi ħafna fuq il-kontribuzzjoni l kull wieħed waħda mill-partitarji u simpatizzanti tal-partit jagħtu f'okkażjonijiet bħal dawn. Fil-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm Stefan Zrinza Zoppardi, James Piscopo u Reja Zoppardi.